Il-mexxejja Ewropej iffirmaw id-Dikjarazzjoni ta' Porto hekk kif intemm is-Summit Soċjali ta' jumej fil-Belt Portugiża. Preżenti għal dan is-summit mifrux fuq jumej kien hemm il-Prim Ministru Roberta Bela li ngħaqad b'mod virtwali minħabba li jinsab fi kwarantina. Dan ġie organizzat mill-Presidenza Portugiża tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u ddiskuta l-qasam soċjali. Id-Dikjarazzjoni ta' Porto se twassal biex sal-2030 ikun hemm rata ta' impjieg ta' mhux inqas minn 78% minn tal-inqas 60% tal-adulti Ewropej jattendu għal korsijiet ta' taħriġ u li jitnaqqas in-numru ta' dawk friskju ta' faqar b'minn tal-inqas 15 miljun persuna, fosthom 5 miljun tifel u tifla. Din tinkludi wkoll il-Viżjoni Diġitali u Ambjentali tal-Unjoni Ewropea. Il-mexxejja Ewropej appellaw sabiex l-Istati Uniti tqassam id-dożi li qed tipproduċi hekk kif bħalissa dan il-pajjiż immexxi minn Joe Biden qed iżomm kull doża li qed tipproduċi għaliha. Intqal kif bil-kontra tal-Istati Uniti, l-Unjoni Ewropea qed iżomm nofs id-distribuzzjoni ta' tilqim għall-membri stati tagħha, filwaqt li n-nofs l-ieħor qed jitqasmu bejn kważi 90 pajjiż li mhumiex membri stati tal-Unjoni Ewropea. Il-mexxejja Ewropej tkellmu wkoll fuq l-importanza taċ-ċertifikat tal-vaċċin li dan mistenni jiġi approvat f'summit speċjali ieħor li se jsir aktar tard dan ix-xahar. Dwar il-pandemija, il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq fuq l-importanza tal-vaċċin biex tkun miġġielda din il-pandemija u rrikonoxxa l-ħidma li għamlet il-Kummissjoni Ewropea biex akkwistat dan il-vaċċin. Dr. Bela qal kif l-Unjoni Ewropea għandha tappoġġja wkoll pajjiżi terzi sabiex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-ittestjar tal-COVID-19 u anke sabiex jakkwistaw it-tilqim. Il-Prim Ministru Malti saħaq kif iċ-ċertifikat tal-vaċċin huwa għodda importanti għall-istaġun tas-sajf sabiex ikun iffaċilitat il-moviment ħieles tal-persuni. Is-sibt wara nofsinhar il-mexxejja Ewropej kellhom ukoll laqgħa mal-Prim Ministru Indjan Narendra Modi dwar ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ naħat. Hawnhekk iż-żewġ naħat qablu dwar ftehim ta' konnettività li se jwassal f'kooperazzjonijiet dwar trasport, l-enerġija u anke setturi li joqtu lin-nies. Hawnhekk il-Prim Ministru Malti appoġġja bi sħiħ din is-sħubija strateġika u esprima s-solidarjetà mal-Prim Ministru Indjan u tenna l-appoġġ ta' Malta. Pajjiżna kien wieħed mill-pajjiżi madwar id-dinja li ta' donazzjoni żgħira ta' magni tal-ossiġnu. Is-sibt tħabbar ukoll li l-Kummissjoni Ewropea għamlet ftehim mal-kumpanija Pfizer u BioNTech sabiex sa sentej oħra jingħataw potenzjalment 1.8 biljun doża tal-vaċċin. Dan ħabbritu il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen fuq Twitter li spjegat li dan huwa l-ikbar kuntratt li ffirmat l-Unjoni Ewropea ma' kumpanija farmaceutika. Dan il-kuntratt jiggarantixxi 900 miljun doża tal-vaċċin bażla li jirdupjaw sa sentej oħra u se jfisser li l-Unjoni Ewropea se jkollha biżżejjed dożi f'każ li aktar il quddiem irid jingħata booster kontra l-COVID-19. Dan il-kuntratt se jwassal ukoll biex il-kontinent jevita l-firxa ta' xi varjanti ieħor tal-virus.